It-tnejn filgħodu ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi sebaħ b'rewwixta oħra minn diversi immigranti f'sejħa għall-libertà. Rewwixta li fost l-oħrajn waslet għal nirien li tqabdu fuq ġewwa taċ-ċentru. Jidher li kien għall-ħabta tal-10:09 ta' filgħodu li waqt li wħud mill-immigranti fis-sezzjoni tal-irġiel kienu qed jgħidu l-kelma libertà, oħrajn sabu mezz biex jaqabdu xi affarijiet li sabu madwarhom, fosthom saħansitra saqqijiet u affarijiet tal-plastik. Matul il-ġurnata bdew ukoll jittellaw strixxuni magħmulin mill-iżgħar messaġġi għall-libertà u li ċ-ċentru għalihom sar qisu ħabs. F'xi mumenti s-sitwazzjoni kkalmat hekk kif l-immigranti kienu jidhru qed isallu għal ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar. Fuq il-post issejħu membri tal-Pulizija u membri tal-Protezzjoni Ċivili biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Kien hemm ukoll ambulanza u tobba biex jagħtu l-assistenza medika minħabba n-nirien u tħaħen li kien hemm fuq il-post. Din ma kienx l-unika rewwixta jew protesta fiċ-ċentri ta' detenzjoni fl-aħħar jiem. 3 jiem ilu miċ-ċentru ta' detenzjoni tal-Marsa, numru ta' immigranti ppruvaw jaħarbu mal-wasla tal-Pulizija wara li qajmu rewwixta. F'Ħalsafi, 4 jiem qabel, fiċ-ċentru ta' Ħalsafi stess kien hemm ma' 300 immigrant li ħolqu l-inkwiet waqt li bdew jitolbu għall-libertà. L-għada filgħodu, protesta oħra seħħet fl-istess ċentru. Nara parti li f'numru ta' okkażjonijiet oħra mill-istess ċentru matul dan is-sajf kellna diversi ħarbiet ta' immigranti fil-maġġoranza assoluta tagħhom ikunu Marokkini.